Fit-triq prinċipali tar-Rabat Għawdex, qabel ma wieħed jaqbad it-tela, hemm il-kumpless edukattiv fuq in-naħa tal-lemin. Fuq din il-bankina nistgħu naraw mafkar modern, minħabba li huwa magħmul minn materjal li mhux solitu jintuża għal monumenti biex ngħidu hekk klassiċi. Fl-istess ħin dan il-mafkar għandu kunċett modern. Naraw taħlita ta' simboli fejn hemm is-simbolu tal-ewro, id-dollaru, kif ukoll uċuħ bissima u qlub. Kemm nużaw minn dawn is-simboli fil-ħajja tagħna ta' kuljum. U għalhekk mafkar bħal dan minflok ma jfakkarna f'personaġġ jew avveniment partikolari, qiegħed ifakkarna fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Il-ħajja li hija influenzata minn teknoloġija moderna. Għalkemm huwa mafkar modern, għandu diversi dettalji interessanti wkoll u rabta ma' żminijiet tal-lum. Aktar il-fuq ma l-istess naħa naslu fit-tarf tal-bankina fejn hemm dan il-kumpless edukattiv. Hawnhekk għandna wkoll mafkar ieħor. Dan qiegħed ifakkar personaġġ Awċi u fl-istess ħin qiegħed ifakkar persuna li kien marbut ħafna mal-istudji tal-lingwa. Dan il-mafkar fil-fatt ifakkarna f'Antonio Cremona, magħruf aħjar bħala Nino Cremona. Nino twieled fir-Rabat jew Victoria Għawdex fl-1880. Mod l-aħjar edukazzjoni possibbli sakemm dam jgħix Għawdex, Nino kien intbagħat jgħix f'Tunes ma' tjuh wara l-mewt ta' missieru. Matul iż-żmien li dam Tunes, huwa kompla bl-istudju tiegħu. Dak iż-żmien Tunes kienet kolonja Franċiża. Kien imbagħad fis-sena 1900 meta huwa der jaħdem bħala skrivan mal-gvern kolonjali. Nino kien ukoll spettur sanitarju, iżda fl-istess ħin kompla joffri l-ħidma tiegħu bħala traduttur uffiċjali tal-gvern kolonjali. Interessanti li jingħad li Nino Cremona kien qal li huwa kien tallem l-ewwel qari billi kien jaqra il-kartelluni tal-proża Taljana f'Tunes. Il-lingwa Taljana kienet l-aktar favorita tiegħu, sakemm beda jikteb xi ħaġa bil-Malti meta kellu madwar 28 sena. Dak kien il-bidu tal-ħidma tiegħu favur il-lingwa Maltija. Hekk kif kienet qiegħda tkun diskussa twaqqif tal-Għaqda tal-Kittiba tal-Malti, huwa spiċċa biex kien wieħed mill-fundaturi tagħha. Dan l-involviment tiegħu kien kontinwu għal din l-għaqda u mill-ewwel daħal għal ħafna ħidma fejjieda. Fost id-diversi xogħlijiet oħra kien daħal għal ħidma biex joħloq regoli xjentifiċi iżda prattiċi tal-ortografija tal-Malti. L-istudju tiegħu ġie stampat fl-1924 bl-isem ta' It-Tarif fuq il-Kitba Maltija. Nino Cremona kien kittieb ukoll. L-ewwel ktieb tiegħu kien ġabra ta' poeżiji. Apparti minn hekk huwa kien dilettant ħafna tal-palk u mhux l-ewwel darba li kiteb drammi. Fosthom wieħed isemmi Il-Fidwa tal-Bdiewa. Dan id-dram kien ikkunsidrat bħala l-bidu ta' drammi storiċi li bdew jinkitbu, apparti li huwa kkunsidrat bħala wieħed mill-aħjar xogħlijiet ta' Cremona. Bħala kittieb huwa ppubblika wkoll novelli, studji dwar il-grammatika, dwar il-folklor u diversi oħra. Minħabba fek Nino Cremona kien ingħata diversi unuri minn għaqdiet kif ukoll minn entitajiet nazzjonali. L-Università ta' Malta onoratu b'honoris causa fil-letteratura fl-1960. Nino Cremona ħalla din id-dinja fl-1972 fl-età ta' 92 sena.